Fl-aħħar sigħat komplew jirrankaw it-ħejjiet fil-padiljon ta' Kordina r-rally Team Malta li se jkun qed jorganizza l-Partit Laburista il-ħadd li ġej fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Ir-rally se jkun qed jinkludi l-mużika u d-divertiment bis-sem ta' DJs lokali li se jkunu qed jagħtu l-wirjiet tagħhom qabel ma jsiru id-diskorsi politiċi. L-qofol tagħhom jintlaħqu bid-diskors tant mistenni tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela bħala parti mill-kampanja elettorali tal-Partit Laburista bit-tema Malta flimkien. Ir-rally Team Malta stedina għal-familja kollha fejn se jingħadda messaġġ pożittiv xi ħaġa sinonima li qegħdin naraw mill-Partit Laburista f'din il-kampanja elettorali. Is-segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista, il-Perit William Lewis, li saħaq li bħal kull attività oħra li qed itella il-Partit Laburista f'din il-kampanja elettorali, l-attività tal-ħadd li ġej se tkun qed issir b'responsabbiltà. Staqsejnieh għaliex intgħażel il-padiljon ta' Kordin għall-attività tal-ħadd. Għattini attività tal-ħadd tal-kampanja elettorali għażilna li mmorru l-padiljon ta' Kordin biex inkun nistgħu nġeddu il-memorji ta' minn fejn telaq il-Prim Ministru Robert Abela. L-ewwel diskors tiegħu kien mill-padiljon ta' Kordin u ħassejna li din l-attività għandha terġa' tkun minn hemmhekk. Is-segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista l-Perit William Lewis ħeġġeġ lil kull min beħsiebu jattendi għar-rally tal-ħadd biex ma jħallix għall-aħħar għax fadal biss ftit postijiet. Wieħed jista' jċempel fuq in-numru tat-telefon 20901751. Fadal ftit postijiet l-attività ta' nhar il-ħadd għaldaqstant inħeġġeġ il dawk kollha ma bbukjaw biex iċemplu ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista jew jibbukjaw fuq il-website partitlaburista.org.